Salvo Dalli qal lill-pulizija li kienu li spara fuq ibnu u ħalla l-arma fuq is-sodda. Kienu wkoll li infurmhom li ibnu kien bla ħajja fil-kamra tal-banju. Din kienet ix-xhieda tal-kuntistabbli Aron Caruana quddiem il-Maġistrat Marzen Farrugia meta l-ġimgħa komplet tisema l-kumpilazzjoni tal-omiċidju ta' ibnu Antoine Dalli f'Ħalaxa, omiċidju li Salvo huwa mixli bih. U kien qed jixhed dwar l-isparatura f'Ħalaxa u fakkar kif Lulju tressqu akkużi fil-qorti kontrihom it-tnejn tal-li ħebbew għal xulxin meta Salvo rid ikeċċi lil Antoine mid-dar b'ibnu jitfaċċa fid-dar ta' missieru biex ifajjarlu daqqa ta' ħarta u missieru wieġeb daqqa ta' pon lura. Il-kuntistabbli Dirinġerada qal li Dalli kien ikkonferma li kellhom disgwit fuq self ta' flus, iżda ma rridx jitlaq mid-dar għaliex is-sieħba u żewġ uliedhom kienu joqogħdu hemm. Huma kienu telqu mid-dar ta' missierhom u marru jgħixu f'post ieħor f'Ħalaxa stess. Min-naħa tiegħu Salvo Dalli kien daħal l-assa lejlet l-omiċidju fis-6 ta' Awwissu jilmenta li jibnu kien għeddu li kien se joqtlu. Dan wara li waħħal fih li risk assessment li sar mill-appoġġ wassal biex Antoine Dalli jittieħdulu tfal mill-kustodja bit-tifel jonqos milli jmur ħdejn il-pulizija meta ssejjaħ biex imur l-assa taż-żejtun. Fil-qorti ntqal li l-vittma nstab bil-qiegħda fix-xawar bla ħajja u b'ferita fl-istonku. Intant, il-qorti fis-seduta li jmiss tal-25 ta' Awwissu fis-sija ta' nofsinhar mistennija tiddeċiedi dwar it-talba tal-avukat tal-akkużat Lennox Vella għal ħelsien mill-arrest ta' Salvo Dalli. Iżda kemm l-Avukat Ġenerali u l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Keith Arnaud oġġezzjonaw għal dan. Għall-familja tal-vittma qed jidhru l-avukati Francisca Zarb u Kathleen Calleja Grima.